Fil-budget tħabbar tibdil fis-sistema tal-income tax bid-dħul ta' kategorija ġdida bl-isem ta' komputazzjoni ġenitur. Din il-komputazzjoni se jkwalifikaw għaliha ġenituri li għandhom tfal li ma jaħdmux biqlieħ fil-kustodja tagħhom sal-età ta' 18-il sena, waqt li jekk it-tfal ikunu għadhom f'edukazzjoni terzjarja wara 18-il sena din tiġi estiża sa' 21 sena. Dan se jfisser li koppja miż-żewġa bit-tfal se tifranka bejn €150 u €800 fi ħlas ta' taxxa fis-sena. Min din il-miżura li se tiswa lill-Gvern €10 miljun se jgawdu aktar minn 55,000 persuna. Miżura li ntlaqat tajjeb mill-familji Maltin u Għawċin. L-idea hija tajba ħafna. Meta tara l-Gvern jara biex jiġġenera xogħol, hija waħda mill-affarijiet pożittivi li kien se jagħmel. Jiena tfal kibru, però iktar ma ngħinuhom il-ġenituri żjed aħjar. Naħseb li qiegħda tajba hu. Ħalli aktar ikollhom fiex jinvestu aktar fl-edukazzjoni u fil-ħajja ta' tfal. Compared to other countries. All right, kuntenti aħna. Għalija xina pensjonanta ġifieri kollox mar sew. Waħda pajjiżi oħra nirringrazzjaw l-Alla li għandna l-paċi tad-dinja. Tajjeb, speċjalment tal-min ikollu tfal, tajjeb. Naħseb li taffetum tajjeb mhux veru. Jien hekk naħseb. On the whole, I think it was a good budget, considering kif in is-sitwazzjoni mondjali u xek. Min għandu l-iktar bżonn, gawda. L-anzjani, gawdew, ħafna ġifieri, u naħseb min għandu tfalu. Mal tajjeb il-budget, ħafna. Jina laqatni għax zit il-pensjonanti u zit il-children's allowance ġifieri tgawdi t-tifla għalinja għal-kriżijiet li għaw madwar id-dinja vera tajjeb. Fimni ħatajnom minn dak l-aspett u meta jkollok familja hija xi ħaġa li bażikament l-ewwel ħaġa li taħseb. Allura bekk kont tista' taħseb iktar aħjar f'dak fl-ambitu li inti ovvjusly ħatqassam iktar aħjar familja u tgħix aħjar. Inizjattiva oħra li tħabbret fil-budget tas-sena d-dieħla favur il-familja iż-żieda fir-rata minima ta' Children's Allowance b'100 minn €250 għal €350 għal kull tifel u tifla, investiment totali ta' kważi €3 miljun. Allura dan kollu xi jfisser. Ejja nieħdu eżempju ta' familja medja. Il-missier u l-om jaħdmu u jaqilgħu €30,000 fis-sena bejnietom u għandhom żewġ tfal. Is-sena d-dieħla dawn se jifrankaw €340 fit-tnaqqis mit-taxxa u jidaħlu €200 oħra f'Children's Allowance. Din il-familja jiġifieri minn żewġ miżuri biss f'dan il-budget se tgawdi minn €540. Dan minn barra żieda ta' €4.66 fil-ġimgħa għall-għoli tal-ħajja. It-tax breaks għal nisa li jitlu lura fid-dinja tax-xogħol. Iż-żieda fil-maternity leave kif ukoll kreditu ta' taxxa għal min jibgħat lil uliedu fi skejjel indipendenti.